Il-web tal-grupp parlamentari Nazzjonalista David Agius jgħid li m'hemm bżonn ebda apoloġija d-deċiżjoni tal-Kabinett li jżid b'500 € fil-ġimgħa id-dħul finanzjarju tal-Prim Ministru u l-ministri tiegħu. Mela, jiena nixtieq insaraħ ras sejvri li mhu nagħmel l-ebda apoloġija lejn id-deċiżjoni li ttieħdet u jew il-mod kif din id-deċiżjoni ġiet ngħidu hekk marketed lin-nies jew kif ittieħdet u kif twaslet għand il-poplu. Waqt il-programm Realtà fuq One, David Agius qal li fil-prinċipju iż-żieda li taw lilhom infushom il-Prim Ministru u l-Ministri kienet deċiżjoni tajba u li jaqbel magħha kulħadd. Qal li kien biss fil-mod kif twaslet lill-poplu li sar ħażin mill-Gvern. Mhux żball. Mhux id-deċiżjoni żball, il-marketing tagħha. Il-marketing tagħha. Ġifieri l-fatt li ħaduh minn Marzu itqabel magħha li ħaduh minn Marzu blura wkoll. Id-deċiżjoni dakinhar li aħna jkollna Ministru mħallsin tajjeb jiena naqbel magħha. Ġifieri qed taqbel fil-prinċipju. Naqbel magħha jaqbel magħha kulħadd. Waqt il-programm għal darbtejn David Agius ħareġ il-calculator u ikkalkula fi kliemu li ż-zieda tal-Prim Ministru u l-Ministri tfisser biss 400,000 € fis-sena. Għajdek hemm jiġu. David Agius qal li mhuwiex ġust li wieħed iqabbel iż-żieda ta' 500 € fil-ġimgħa li ħadu l-Prim Ministru u l-membri tal-Kabinett u iż-żieda ta' euro u 16 ċenteżmu li ħadu l-familji. Intant fit-18 ta' Jannar li għadda d-deputat Nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia kien iddikjara li jekk titressaq mozzjoni kontra din iż-żieda huwa jagħti l-appoġġ tiegħu liha. Kien qal li m'għandu l-ebda intenzjoni li jivvota mal-Gvern jekk ittieħed vot dwar il-paga doppja fil-Parlament.